jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. F'kull demokrazija moderna l-ġudikatura ma tintużax bħala għodda politika, iżda donnu li l-esponenti ewlenin tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista jaħsbuha differenti. Tant li għal-kummenti tal-Prim Ministru Robert Abela li tenna dan il-prinċipju fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista ħareġ l-establishment tal-Partit Nazzjonalista jattakkaħ. Il-ġustizzja ma tfissirx terrorizmu politiku, il-ġustizzja onesta u tpattija politika ma jgħixux flimkien, għal Robert Abela f'dak li hu ovvju iżda ħarġu mill-ewwel il-kundanni tal-Oppożizzjoni tar-Repubblika. Skont Repubblika, kumment bħal dan u kumment faxxist. Għalina dan u tentattiv ta' intimidazzjoni u teddida l-qrati ta' pajjiżna. Repubblika mi se taċċetta dan it-tip ta' diskors mġiba, qalet l-istess saqda li la darba ma taqbilx ma dak iddikjerat mal-Prim Ministru donnu lesta taċċetta li l-ġudikatura tintuża bħala għodda politika. Dan id-diskors hu inaċċettabbli f'demokrazija, qalet Repubblika. L-istess għamel il-Partit Nazzjonalista permezz ta' Karola Kolina. Skont il-Partit Nazzjonalista, Robert Abela qed jintimida lill-ġudikatura u jxewwex lin-nies għax jgħid li x-xogħol tal-ġudikatura m'għandux ikun determinat minn timings elettorali. Il-Partit Nazzjonalista l darb'oħra jiddikjara li għandu fiduċja sħiħa fl-imħalfin u fil-maġistrati kollha ta' pajjiżna, qal il-Partit Nazzjonalista. Dan l-attakk imbagħad infirex fuq is-social media bid-deputati tal-establishment bħall-MP David Kaza u Mark Etnis Amut ikunu fuq quddiem nett biex jattakkaw lill-Prim Ministru.